Verso con la luna. Dejjem kważi nintroduċik postijiet li ma jkunix posti. Meta jkunu posti nkun qiegħda San Pawl jew għawina xi hawnhekk noqgħod u alluja iktar nu pjaċir li x'naf li nistgħu hekk jilqgħuk bi kbir isma'ħom ftit. Thank you da. Grazzi tal-li ġejt ja naf li biżi ħafna. Naf li qegħdek ġejja minn xogħol ieħor u ġennini ftit. Bil-fatt maratona bil-flip-flop imma'llum naħejt it-takkuna. Imma issor, le, le, issor, rajt, qed tingħid. Imma mmaġinani niġri tri. Għax biex tkunu tafu tea. Tea daqsi kollox fiha, ta' allura bdejt ngħid imma dik kif inhi daqshekk twila hekk bil-flip-flops. Imma nafx niġri bit-takkuna, allura ridt inti ja break bil-flip-flop. Issa bda dra. Tejna ħanħalik biex tagħmel il-kanzunetta tiegħek. Grazzi. Għos li rajti? Da' xej differenti l-lum. Da' xej differenti. Eħe, xaħġa li ma tanċin kanta s-soltu. Ġviri, da' xej ġdida di. Għan kanta l-Ave Maria. Bil-vuċi tijak. Nistan immaġina kif għad kanta l-Ave Maria. Allora għanħalli kwaħdek biex nisimaw kolla. Teja! Oh,
Proset ħafna Thea Garrett! Proset! Grazie tal-li kont magħna Thea. Amana ħana l-ukolla f'daqqa. Mela, le, uladina. U mela, proset. Mela, jina nishtiq nirringrazzjakom tal-li ġejtu. Għax issa Thea ħadet il-qada ta' prezentatriċi u kelli bżonn ir-raġel biex jippreżenta lilha. Issa, tista' biex tippreżenta hekk bil-mod grandjuż tiegħek tajjeb. Ta' parsi mhux qed tisma' xi. Mhux ta' parsi mhux qed tisma'. Ta' parsi ma tafx li ftehemna. Xiex. X'ij intom hekk? Sinjuri. L-aħħar mhux linqas tiegħek. Sinjuri, qabel. Le, ti tkun iktar. Stenna, stenna la ċans. Kulħadd flimkien. Sinjuri, l-aħħar mhux linqas, is-sinjura. Sinjorina. Sinjura, nixtieq. Bla flus. Sinjura fis-saħħa. Sinjura bla flus. Sinjura fis-saħħa. Sinjorina Thea Garrett. Faqqa sew. Ekki kun id-debut. Grazie Thea. Thank you.